Ix-xogħol fil-park tal-familja f'Benajsa miexi ġmielu bilan li dan il-park fin-naħa t'isfel tal-pajjiż jikber b'7,000 metru kwadru ieħor. Wara li Project Green ħadmet fuq id-disin ta' din il-fażi tal-proġett u nħarġu l-permessi, issa ingħata bidu għax-xogħol fejn bħalissa qed isir tuħ tal-ħaxix ħażin biex ikun jista' jsir xogħol ta' surveying u analiżi tal-kundizzjoni tal-art biex bekk ma jkunx hemm impatt ħażin fuq il-biodiversità. Waqt li żaret ix-xogħol flimkien mal-uffiċjali mill-istess entità governattiva u membri mill-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli ħabbret li bħala parti mill-proġett se jiżdiedu 141 siġra u bosta arbuxelli. Dr. Dalli qalet kif il-Park tal-Familja ta' Benajsa qed iservi ta' pulmun aħdar f'din il-komunità. Komplit kif qed titwettaq ħidma li l-Park ta' Benajsa mhux biss jikber u jkun aktar aċċessibbli, iżda jagħti valur miżjud lill-komunità. Il-fatt l-impenn tagħna huwa li jinwettqu l-weda li għamilna u hekk kienet żona li kienet immirata għal parkeġġ tal-containers u aħna wedna li din iż-żona ma rridux area industrijali ma se naqilbuha f'park għan-nies. U diġà ftaħna 17,000 metru kwadru u b'din il-fażi qegħdin naraw li nespandu dan il-park issa b'7,000 metru kwadru ieħor. U l-pjan tagħna huwa li ma nieqfux hawnhekk għaliex qegħdin nħarsu wkoll lejn artijiet oħra fil-madwar biex naraw li dal-park jekk jista' jkun nestendu iktar. Il-proġett jinkludi pavimentar apposta biex jistabbilizza l-ħamrija u jipprovdi passaġġ aċċessibbli waqt li se jinbena ġibjuna l-ilma ta' 290 metru kubu biex bekk tkun tista' ssir sistema ta' irrigazzjoni li tintuża fit-tisqija taż-żona. F'dan il-proċess se jiġi introdott ukoll tamir tal-logħob bħal slides u faċilitajiet bħal bandli u rampi li jagħmlu il-post aktar aċċessibbli. Il-kap tal-implementazzjoni ta' Project Green Liana Saliba Gazzano spjegat kif iż-żona se tiġi riabilitata biex jizdiet l-ispazju għal-familji. Matul dil-aħħar sena Project Green preparat id-diżinji, konsultat ma' stakeholders, ħareġ it-tender u issa ntrebaħ. Fil-fatt issa għandna il-kontrattur fejn beda x-xogħol, beda jikklirja l-erja u issa mistenni li x-xogħol jitlesta fix-xhur li ġejjin.